Imħażen taż-żejt fil-Libja reġgħu ingħataw in-nar fil-jum tas-Sibt wara li x-xahar li għadda 3 imħażen oħra kienu nħarqu. Dan intqal minn uffiċjal Libjan tal-Aġenzija tas-Sigurtà Nazzjonali filwaqt li xhieda fuq il-post qalu li n-nirien fl-imħażen tan-nar qed ikunu kkawżati minn bombi sparati minn milizzja rivali li qed jiġġieldu biex jieħdu taħt idejhom l-Ajruport Internazzjonali ta' Tripli. Il-ġlied fl-istess beltu f'Benghazi qatel iżjed minn 200 persuna u darab viċin id-900 persuna. F'Benghazi madwar 2000 persuna ħarġu jipprotestaw kontra l-ġlied li għaddej. Tul il-protesta nstamaw jgħidu in-niet favur l-armata u kontra l-estremiżmu. In-nies semmew kif ma jridux li fil-Libja jiġri kif ġara fi bliet fl-Iraq li waqgħu taħt l-effett tal-Al-Qaida. F'dak li għandu x'jaqsam vjaġġar bl-ajru, il-kumpanija Turkish Airlines qalet li titjiriet lejn Benghazi u Misrata huma kkanċellati sa 2 ta' Awwissu u dawk lejn Tripli huma kkanċellati sal-31 ta' Awwissu. Il-British Airways ħabbret ukoll li qed tissospendi t-titjiriet sal-5 ta' Awwissu b'din id-data jaf tkun estiża, filwaqt li Lufthansa u Austrian Airlines ikkonfermaw li jaf jasal Ottubru u jkunu għadhom ma komplewx bl-operat. It-Tunezija reġgħet fetħet il-fruntiera prinċipali tagħha mal-Libja wara li ngħalqet għal ftit fil-jum tal-ġimgħa.